Li żar stat membru fl-Unjoni Ewropea kien minn tal-bidu u minn ta' quddiem li dejjem tkellem dwar il-paċi bejn iż-żewġ stati fil-Lvant Nofsani. Dan itqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt li tlieta wara nofsinhar għamel stqarrija ministerjali fil-Parlament fl-istess jum li tfakkar it-tieni anniversarju mill-akbar eskalazzjoni tal-konflitt imdemmi f'dan ir-reġjun. Il-prosperità tal-popli kollha tista' tasal biss bil-paċi dik li bħala pajjiż nibqgħu nisħu fuqha bħala soluzzjoni dejjema għal din il-gwerra u għal gwerer oħrajn għalhekk konvinti li konna hemmhekk sa mill-bidu net fuq il-naħa tas-sewwa qatt ma ħadna double standards jew different positions imma konna dejjem konsistenti u kburin b'dak li rnexxilna nagħmlu. Dr. Abela għalli pajjiżna tul dan il-perjodu sfidi wassal messaġġ konstanti fil-fora internazzjonali favur il-paċi bid-dialogu u d-diplomazija u mhux bix-xiri ta' aktar armamenti. Għalli waqt l-impenji tiegħu fl-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda fi New York, Malta flimkien ma' numru ta' pajjiżi oħrajn rikonoxxiet lil Palestina bħala stat. Dr. Abela spjega li pajjiżna ma stax jibqa' sieket quddiem dak li ġara fil-medda ta' Gaza fejn għexieren teluf ta' innoċenti li żjed nisa u tfal inqatlu waqt li mijiet oħrajn qed imutu bil-ġuħ bil-għaġġ u b'nuqqas ta' provvisti anke mediċinali. Dan fil-waqt li Malta ġabet numru ta' tfal u żgħażagħ li soffrow xi ġrieħi f'dan il-konflitt. Hawnhekk Dr. Abela qal li dawn f'pajjiżna se jingħataw it-tama u se tibqa' tospithom sakemm jibqa' jkun meħtieġ. Il-Prim Ministru semma l-impenji li kellu l-ġimgħa l-oħra fid-Danimarka waqt is-summit informali tal-Kunsill Ewropew u fil-laqgħa tal-Komunità Politika Ewropea. Sadattant il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg ma kienx preżenti fil-bidu ta' din l-istqarrija ministerjali u daħal 5 minuti wara li kien diġà beda id-diskors tal-Prim Ministru.